L-amministrazzjoni Laburista żaret għalqa fil-limiti tar-Rabat bħala parti minn sensiela ta' żjarat li tisiru bi preparazzjoni għal jum il-ħaddiem l-ewwel ta' Mejju. Permezz ta' dawn iż-żjarat il-Partit Laburista qed jibqa' jħaddan l-istess valuri sa mit-twaqqif tiegħu, jiġifieri li jkun viċin il-ħaddiem għal din is-sena l-Partit Laburista wara x-xewqa li jmur lil hinn mill-intrapriżi u negozji lokali tradizzjonali u minflok għażel li jżur għaqda mhux governattiva b'idejat imprenditorjali għal persuni qsim mid-dawl minkejja l-ostakli jsibu f'ħajjithom minħabba diżabilità l-għaqda xorta waħda tagħmel xogħol siewi u tagħti l-kontribut tagħha. Din tkompli tinkwadra mal-politika ta' Gvern Laburista, politika li tisħaq li kull ħaddiem għandu jkollu kwalunkwe opportunità. F'din iż-żjara ġie spjegat kif ix-xogħol tal-persuni qsim mid-dawl jinkludi tkabbir u tuħ tat-tadam. Wan jiskellem ma' Frederick Sherry, il-President tal-għaqda mhux governattiva Visual Non-Visual Network, li spjegalna l-involviment tiegħu f'din l-inizjattiva. Jiena bħala volontier nejn fix-xogħol li jkun hemm ġifieri fl-għaqda tagħna. Bħalissa wkoll hawnhekk qegħdin f'din is-serra fejn qed il-bdiewa għomja qegħdin jagħmlu dan il-proġett fejn bdew ikabru wkoll anki l-ħjar minn barra it-tadam kif qed taraw u anki dan huwa proġett ġdid li jgħin anki għall-indipendenza u aktar inklużjoni fid-dinja tax-xogħol għal persuni nieqsa mid-dawl. Dawn huma l-proġetti tagħna fuq kollox din hija lan tal-NGO tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid McKay enfasizza li importanti li jinżamm kuntatt ma' kwalunkwe ħaddiem lokali għax il-ħaddiema huma il-pedament tal-Partit Laburista. L-identità tal-Partit Laburista hija marbuta mal-identità tal-ħaddiem u ma tistax ma torbotx il-ħidma tal-Partit Laburista s-sena kollha mal-ħidma tal-ħaddiem. U allura nhar il-ħamis l-ewwel ta' Mejju li nkunu qegħdin nagħmlu huwa proprju li niċċelebraw mhux biss il-kisbiet illi jkun kiseb il-ħaddiem matul is-sena, imma wkoll dak illi jrid ikompli jikseb fis-snin li ġejjin. Waqt din iż-żjara, delegazzjoni Laburista kienet tinkludi wkoll il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Naomi Kakija u s-Segretarjat Eżekuttiv Nazzjonali Laburista Catherine Fenech. Din waslet fit-tmiema is-sensiela ta' żjarat mill-Amministrazzjoni Laburista bħala parti mill-attivitajiet ta' jum il-ħaddiem. Il-Kap Eżekuttiv appella biex il-ħamis kulħadd jingħaqad mal-Prim Ministru fil-Belt Valletta għal mass meeting li se jiġi indirizzat mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela.